L-aroma tal-iffjanikel minn madwar id-dinja se tiddomina lil belt siekta tal-imdina bejn l-4 u l-Ħadd meta tittella edizzjoni oħra tal-Festival Malti tal-Ikel Internazzjonali, esperjenza unika l-industrija kulinari f'Malta biex dawk li għandhom għall-qalbhom it-tissji jesebixxu, isajru u jippromovu l-prodott tagħhom f'atmosfera unika. Taħt saqaf wieħed fil-fost tal-imdina se jkun hemm madwar 200 platt minn 20 ċina minn pajjiżi differenti b'ikel imħejji minn 80 kok Malti u barrani. Fost dawn hemm it-taqsima tal-aġin b'mod partikolari ir-ravjul fejn wastmat li f'dawn il-5 tiem se jitħejja xejn inqas minn 400 tużżana ravjul imħejja mill-kok Daniel Manjon, ravjul li jmur lilin minn dak tradizzjonali tal-irkotta bit-tursini. Fost ir-ravjul għandna tal-wild boar, Perran gorgonzola, sun-dried tomatoes u walnuts, ġifieri dejjem nippruvaw nitgħallmu biex aħna x-xelta tagħna tkun waħda attrajenti għall-pubbliku. F'wieħed mill-ħwienet tal-merċ ewlenin f'pajjiżna, il-kok Żagħżugħ spjega li fis-6 ta' filgħodu diġà jkunu qed jaġnu flimkien l-ingredjenti biex jibdew isajru u għalkemm il-proċess jista' jidher faċli huwa twil u jitlob ħafna ħsieb. Tara li l-produce huwa dejjem frisk, kuljum nippruvaw immorru dejjem il-market jew insibu xi supplier li dejjem ħajtina local produce. Bħala ingredienti nippruvaw u jiena nħobb personalment nuża prodotti Maltin għala le għax għandna prodotti tajbin ħafna u mbagħad ovvjament everything comes together u issibu il-ravjul. Din hija t-tieni esperjenza għal Daniel Manjon f'dan il-festival li fissru bħala esperjenza unika għalih ukoll. No pjaċir nkellimhom jiena għandi taħlitiet fejn kienu idejat tal-pubbliku li isma' għalfejn ma tipprovax hekk jew għala mhux hekk. Why not? Anything is possible. Għal dan il-festival li huwa msejjes fuq miżuri ambjentali u ta' riċiklaġġ mistennija jattendu mal-35,000 ruħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.